Madwar 3200 student se jgawdu minn internet b'xejn għal sena permezz ta' miżura tal-gvern li għalija tisir investiment ta' €1,000,000. Din il-miżura se jgawdu minna l-istudenti li huma eliġibbli għall-istipendju u li jattendu l-iskejjel tal-gvern indipendenti u tal-Knisja kif ukoll il-Junior College u l-MCAST li jkomplu immedjatament wara is-sena 11 fl-istudju postsekondarji tagħhom. Dan ħabbruh il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri f'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-librerija l-ġdida tal-MCAST f'Raħal Ġdid. Il-voucher se jibdew jitqasmu b'mod elettroniku fil-bidu ta' Mejju, se jkunu jistgħu jissarfu minn nhar il-ġimgħa 5 ta' Mejju u huma validi sal-15 ta' Awwissu li ġej. Il-voucher jista' jissarraf għand wieħed mit-tliet fornituri tas-servizz tal-internet fil-Gżejjer Maltin. Din hija t-tielet sena konsekuttiva li fiha tittieħed din il-miżura ta' appoġġ għall-istudenti. Il-Ministru Clifton Grima qal li matul dawn it-tliet snin kienu 9,800 l-istudenti li benefikaw minn investiment totali ta' €3,000,000 u qal li dan jikkonferma l-impenn tal-Gvern li jikkoraġixxi l-istudenti ikompli bl-istudji postsekondarji tagħhom filwaqt li jappoġġjawhom fl-aktar mument delikat ta' ħajjithom. Dan ifisser li qegħdin nibnu fuq dak li huma diversi miżuri fosthom anke l-istipendju u żieda tal-istipendju sabiex nassiguraw li ż-żgħażagħ tagħna ikollhom dejjem aktar għodda li permezz tagħhom jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom fil-perkors edukattiv tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Xkembri saħaq li l-internet huwa għodda essenzjali u indispensabbli fl-istudju u kien għalhekk li nħolqu miżuri għal ġid taż-żgħażagħ minn dan l-aspett. Nwettqu flimkien mhuwiex bis-slogan, imma l-mod kif jaħdem dan il-Gvern, ħidma ta' diversi ministeri wkoll flimkien ta' diversi entitajiet sabiex naraw kif din il-ħidma l-għanijiet li rridu nilħqu jintlaħqu. Ġenituri jew studenti li jixtiequ aktar informazzjoni dwar din il-miżura jistgħu jċemplu fuq in-numru 153.